Wara 3 ijiem, il-lider Laburista Robert Abela għadu ma semmix darba il-fatt li fil-manifest elettorali li pubblika l-ġimgħa qed jibgħat lill-kumpanniji jiddejnu. Taħt it-tindaf bħal-Kirkop Abela saħaq li l-manifest tal-Labor huwa ċar. U hekk għaliex tiswed fuq l-abjad jingħad li jekk il-pajjiż jerġa' jispiċċa jħabbat wiċċu ma' kriżi, Partit Laburista fil-Gvern jagħtihom 800 euro għal kull ħaddiem sa massimu ta' 6 xhur. Iżda b'obbligu illi jirritornawhom lura f'tem ta' 5 snin. Dak huwa ċar ħafna il-manifestana. Għajnuna f'dejn miegħu. Għan-negozji għasem dubju dwar ma' min jaqblulhom jimxu lejn il-futur ta' dan il-pajjiż. Dejn għal kumpaniji Maltin u Ewċin mingħajr tweġiba dwar x'jiġri minnhom jekk id-daqqa tkun akbar minn dak previst u flok għajnuna issa Partit Laburista qed jibgħatek tiddejjen. U kif bdejna r-raba' ġimgħa tal-kampanja elettorali Abela reġa' njora lil dawk kollha li nsterqu mill-kontijiet tad-dawl qabel Jannar 2022 eluf illi mhux ser jingħataw lura lill-familji. Ikunu xi jkunu ċirkostanzi. Għal darb'oħra, Robert Abela evita milli kollu intervista one-on-one minn ġurnalist mill-Midja Indipendenti u minflok laba sejf bi-skript miktub lest u bis-solitu noti illi qalleb fihom. Intant, Robert Abela insista li matul din l-elezzjoni ġenerali l-poplu għandu għażla qudiemu għażla dwar l-imtim irid li jirbaħ u deskriva lill-ministri tiegħu bħala tim kompetenti ta' minkejja li f'5 snin il-Labor kellu 3 karatteristiċi ewlenin: riżenji, skandli u inkompetenza.